Is-suġġetti vokazzjonali m'għandhom xejn inqas minn dawk akademiċi. Dan stqarru l-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo waqt konferenza tal-aħbarijiet. Irridu li l-istudenti tagħna jiksbu l-ħiliet li għandhom bżonn u jiżviluppaw għas-soċjetà ta' għada u għall-qasam tax-xogħol b'mod tajjeb. Fl-iskola taż-Żokkrija l-Mosta dan l-istazzjon tkellem ma' Jean Paul Attart, għalliem tal-inġinerija, li spjega l-esperjenza vokazzjonali li qed jingħataw l-istudenti fil-klassi. Is-suġġetti akademiċi juruk ħafna teorija u ftit żgħira tarhom fil-verità meta tagħmel l-esperimenti. Mentri fil-verità meta tagħllem suġġetti aktar applikati qed tieħu idea tieħu fil ta' fil-każ ti eżempju l-engineering l-għodda kif fil-verità huma u jgħallmuk ċertu affarijiet li mhux ġast kif tużhom imma x-responsabilità għandek meta tużhom. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo qal kif l-istudenti qegħdin jitgħallmu l-ħiliet li mbagħad isibu fuq il-post tax-xogħol. Żied jgħid kif bħalissa hemm ingaġġati 113 il-għalliem, madwar 80 minnhom ġew imħarġa fl-aħħar żmien. Minn din is-sena skolastika li għadha kemm bdiet, madwar 60% tal-istudenti tat-tielet sena tas-sekondarja qed jistudjaw suġġetti vokazzjonali bħala parti mill-programm edukattiv My Journey. B'investiment ta' 12 miljun euro ġew irranġati u mibnija 80 laboratorju flimkien mal-apparat li qegħdin jintużaw mill-istudenti u l-għalliema. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għaż-żgħażagħ Clifton Grima saħaq li pajjiżna għandu l-inqas rata ta' żgħażagħ li mhumiex parti mis-sistema edukattiva jew fis-suq tax-xogħol. Permezz tagħhom qegħdin nassiguraw li s-sistema edukattiva tagħna tkun verament waħda ġusta, waħda ekwa, illi tagħti l-opportunitajiet lil kulħadd sabiex jiżviluppa b'mod sħiħ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.